L-appoġġ offrut lil familji u negozji fil-kontijiet tal-enerġija, hedging agreements ma' banek internazzjonali u pjani għal-ħażna huma fost numru ta' miżuri li qed jittieħdu mill-entitajiet Maltin responsabbli mill-enerġija biex pajjiżna jkompli jiggarantixxi sigurtà fil-provvista u stabbiltà fil-prezzijiet. Dan ħareġ minn laqgħa fil-binja tal-Power Station ta' Dellimara li l-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru responsabbli Mirjam Dalli, kellu ma' rappreżentanti tal-Ene Malta, Interconnect Malta, l-IESC u l-NMED fejn ingħata kont tal-Qagħda Internazzjonali fil-qasam tal-enerġija. It-tekniċi mill-entitajiet rispettivi spjegaw kif pajjiżna għandu pjan ċar fil-waqt li ħares ukoll lejn strateġija fit-tul mibnija fuq il-prinċipji tal-istabbiltà fil-prezzijiet u ċertezza fil-provista. Il-Prim Ministru sostna li f'ċirkustanzi diffiċli u imprevedibbli fejn pajjiżi oħrajn ukoll qed jiffaċċjaw nuqqas ta' provisti u inflazzjonijiet qawwija fil-prezzijiet tal-enerġija, Malta rnexxilha żżomm l-istabbiltà grazzi għal deċiżjonijiet li ttieħdu fil-ħin u l-investimenti strateġiċi li saru. U ħabbar ukoll li nhar il-ġimgħa se jitlaqa' l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD biex l-imsieħba soċjali u l-korpi kostitwiti wkoll jingħataw spjegazzjoni diretta fuq it-tħejjijiet u l-ħidma li qed issir biex pajjiżna jibqa' preparat għal kull sfida. F'ajruporti, f'pompi tal-petrol ukoll illi l-provvista tiġi impattata. Nuqqas ta' provvista illi jixxukjak iżda hekk ġewwa pajjiżna qegħdin għal darb'oħra nagħtu stabbiltà. U kien dak illi semmew li tekniċi dalodu kif aħna qegħdin għal darb'oħra preparati biex ikollna l-provvista kollha li hija meħtieġa ġewwa pajjiżna kemm għal dak li huwa gass, għal dak li huwa petrol, għal dak li huwa diesel, għal dak li huwa wkoll aviation fuel biex niżguraw illi l-industriji ġewwa pajjiżna jibqgħu għaddejjin, il-familji wkoll jibqgħu għaddejjin u għal dan l-iskop ukoll issa nhar il-ġimgħa ser inkun qiegħed inlaqqa l-MCSD sabiex nagħtihom l-ispjegazzjonijiet tekniċi kollha li huma meħtieġa. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Enerġija nfasizzat fuq il-ħidma li għaddejja biex il-familji u n-negozji jkomplu jgawdu minn stabbiltà fil-prezzijiet u anke fil-provista. Dan il-mod li ser inkomplu naħdmu għaliex għalina is-settur tal-enerġija huwa l-iktar importanti u fost l-iktar importanti biex nagħtu serħan il-moħħ u kwalità ta' ħajja aħjar lill-poplu kollu. Wara din il-laqgħa ċermen eżekuttiv tal-Ene Malta l-Inġinier Ryan Fava għalli pajjiżna mħejju wkoll biex ikollu l-provisti relatati meħtieġa. Tkellimna wkoll fuq is-serħan il-moħħ tal-ħażna tal-LNG illi għandna bil-kuntatti illi għandna sabiex permezz dan nibqgħu nissupplixxu lil Malta bl-LNG u hekk inkunu nistgħu nassiguraw serħan il-moħħ mill-aspett ta' ġenerazzjoni kif ukoll distribuzzjoni għall-pajjiż.